Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg qal li l-Gvern irriċikla jew seraq l-idea tal-Partit Nazzjonalista dwar it-traffiku f'attività politika fil-Kalkara. Il-kap Nazzjonalista qal li bil-proposti li ressaq il-Gvern dwar it-traffiku qed jammetti li l-pajjiż għandu problema. Wera l-fema li bil-proposti li ħabbar il-Gvern ma solvix il-vera kawża ta' traffiku li skontu hija l-barranin li qed jinġibu Malta. Dr. Gregg qal li anke jekk il-miżuri li ħabbar il-Gvern jafitaffu s-sitwazzjoni għal qasir żmien, il-Gvern se jerġa' jżid il-popolazzjoni u allura l-problema se tibqa' hemmhekk. Dwar jum il-Ħelsien, il-kap tal-Oppożizzjoni sejjaħ dan l-avveniment bħala jum importanti li qal li jiġi ċelebrat grazzi għall-indipendenza. Skont Dr. Gregg, il-poplu jrid il-Ħelsien minn istituzzjonijiet li qal li huma maħtufin fosthom il-PBS għax qal il-Gvern irid jagħlaq ħal kulħadd. Irrimarka li l-poplu jrid Ħelsien ukoll minn sitwazzjoni fejn in-nies mhux jitħallew jiġbru flus kemm iridu mill-bank sakemm ma jkunux akkumpanjati minn notar. Qal il-Gvern mhux iħalli li l-Pulizija tinvestiga f'ambjent fejn skontu nies miljonarji u ħaddiema qed jiddejqu jitkellmu jew jassoċjaw ruhom ma' partit ieħor li mhuwiex il-Partit Laburista. Dwar id-difiża, l-kap tal-Oppożizzjoni akkuża lill Prim Ministru b'ipokresija għax qal li f'Malta jirraġuna mod u fl-Unjoni Ewropea mod ieħor. Argumenta li Malta jeħtieġ tinvesti aktar fis-sigurtà għax ikun ifisser investiment fil-protezzjoni tan-nies. Dr. Gregg qal li l-fatti jmeru wkoll id-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru li l-fondi Ewropej m'għandhomx jintużaw għad-difiża. Hawnhekk irrifera għax-xiri tal-akbar patrol boat tal-Forzi Armati minn fondi Ewropej u l-fatt li l-Korp tal-Pulizija uża fondi Ewropej għad-difiża. Semma l-laqgħa li attenda tal-Partit Popolari Ewropew u qal li hemmhekk witta triq lill-Prim Ministru u ġab assigurazzjonijiet dwar in-newtralità ta' Malta. Dwar l-għoli tal-ħajja, l-Kap Nazzjonalista tenna l-proposti tal-Partit Nazzjonalista biex jittaffa l-pis minn fuq in-nies fosthom li l-kola ma tibqax intaxxata. Sema kif ma din il-proposta jaqbel kulħadd, inkluż il-General Workers Union, li fil-Gvern li qal il jinsab waħdu u iżolat.